Iċ-ċentru San Franġisk f'Taqali li joffri kura għall-annimali se jkollu tmexxija ġdida. Ħabar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, Sajd u Drittijiet tal-Annimali li spjega kif Animal Pro Health huwa l-operatur li ntażel fil-jiem li għaddew wara sejħa pubblika. Segretarju Parlamentari Rodri Galdes qal li l-operatur il-ġdid se jinvesti ftit fl-infrastruttura. L-ħsib tagħna huwa li anke flimkien mal-operaturi ġdid għaddejjem diskussjonijiet biex issa meta jidħol in charge minn dan l-isptar mhux biss itejjeb il-qagħda infrastrutturali ta' dan il-post imma wkoll jinċentiva u joffri skemi għall-NGOs u l-għaqdiet tal-annimali biex jagħmlu użu u jsir aktar aċċessibbli għal dawn in-nies. Dan ix-xogħol se jibda wara li l-operatur preżenti joħroġ mill-bini li skont il-kuntratt li kien sar fi żmien gvern preċedenti għandu dritt xahar sakemm joħroġ mill-post. Dan ifisser li millum is-servizz huwa temporanjament sospiż biex isiru l-arranġamenti meħtieġa. Fl-imgħoddi tmexxija taċ-ċentru mhux darba u tnejn kienet fil-mira ta' kritika u kontroversja persuni jsostnu li ħallsu bit-salza għas-servizz li jingħataw. Biddilna l-kundizzjonijiet tal-mod kif inħarġet is-sejħa tal-offerti biex nagħtu iktar nifs lill-investituri, lill-operaturi ġdid biex jinvesti aktar. U finalment ikun jista' jkollu għada stabbli u nkella sitwazzjoni stabbli biex joffri l-aħjar prezzijiet u l-aħjar servizz għall konsumaturi kollha.